Fil-festi tal-miliet ma gawdowx biss il-familji, iżda anke marru tajjeb is-sidien ta' ristoranti u l-lukandiera. Fi kliem il-President tal-MHRA Tony Zara, il-festi tal-miliet raw aktar kummerċ riżultat anki tal-flus fil-but li għandhom in-nies. Il-feel good factor qiegħed hemmhekk bla l-ebda dubju u jidher li l-purchasing power tan-nies żdied minn sena ta' qabel. U dan huwa xi ħaġa pożittiva, speċjalment tal-ristoranti u postijiet oħra fejn jsir in-negozju. Fi klima ekonomika pożittiva anke t-temp sabiħ għalkemm ftit kiesaħ li ħassejna f'dawn il-jiem ra l-sidin tal-istabbilimenti tal-ikel u l-lukandiera immorru tajjeb ħafna. Waħda mill-affarijiet li kien hemm li kien favur tagħna dis-sena kien it-temp. It-temp dejjem huwa importanti bħal dawn iż-żminijiet għax ovvja iktar ma jkun hemm xemx u temp sabiħ iktar in-nies jitħajru joħorġu u allura għandna ċans aħjar fir-restorants u fil-lukandi sintendi jiġu n-nies minn barra u jieħdu gost bit-temp ukoll. Tal-istess opinjoni huwa Joe Muscat mill-Assoċjazzjoni Awċija għat-Turiżmu. Għawdex li spiċċa żmien tiegħu li jara sija xogħol fis-sajf u fil-festi ra influss akbar ta' nies f'dawn iż-żminijiet. Jidher li dan kemm perjodu ieħor tajjeb għas-settur turistiku f'Għawdex u diversi operaturi fil-diversi setturi turistiċi li għandna Għawdex fosthom tal-akkomodazzjoni kif ukoll l-iktar imbagħad tal-catering establishments ir-restoranti rapportaw li kellhom ġranet festivi li kienu biża ħafna. Fil-waqt li tkellem ukoll dwar is-suq turistiku domestiku għaliex il-Maltin qasmu il-fliegu bil-bosta biex igawdu l-festi f'Għawdex, il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Awċija jħares ukoll b'ottimiżmu għaż-żminijiet tal-ewwel tas-sena fil-Gżira ta' Tliet Għoljiet. Qegħdin nistennew ukoll li l-istess jiġri għall-ġimgħa li ġejja għall-aħħar tas-sena fejn ovvjament f'dawn il-ġranet Għawdex għandu kalendarju imballat b'attivitajiet marbuta mal-dawn il-jiem sbieħ tal-miliet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.